Fis-sigħat li ġejjin 72 uffiċjal Malti se jħalli pajjiżna biex imorru jgħinu f'operazzjoni ta' search and rescue fil-ħerba li ħalla l-maltemp qawwi fil-pajjiż ġar tagħna l-Libja. Dawn jinkludu 31 ħaddiem tal-protezzjoni ċivili, 12 ħaddiem tal-Forzi Armati ta' Malta li jinkludu tobba u infermieri flimkien ma' 30 oħra li jagħmlu l-ekwipaġġ tal-lanċa tal-Forzi Armati ta' Malta li se twassalhom fil-pajjiż u terġa' iġġibhom lura. Dawn il-ħaddiema se jħallu lil pajjiżna minn xatt it-Tiben permezz tal-lanċa P61 u akkalkulat li l-vjaġġ se jieħu jumejn u l-kontingent Malti se jieqaf port f'Benghazi. Il-medja internazzjonali llum kienet iddominata b'rapporti tal-waħx ta' kif il-pajjiż ġar tagħna intlaqat minn maltemp u arar qawwi li ħalla eluf ta' nies mejta u aktar minn 10,000 persuna ġew irrappurtati neqsin. Ġie rappurtat ukoll kif il-maltemp li ngħata l-isem ta' Daniel saħansitra għaraq kompletament il-belt ta' Derna fejn jgħixu mal-100,000 persuna. Dan anke wara li tkissru żewġ digi u ċedew 4 pontijiet. F'din il-belt waħedha tilfu ħajjithom mal-1500 persuna. Din il-maltempata li laqtet lil pajjiż l-ewwel is-sibt qed taffettwa wkoll bliet fil-Lvant fosthom Benghazi, Sussa u Al-Marj. Tard it-tlieta wara nofsinhar is-soldati li se jkunu abbord u jwasslu lill-membri tas-CBT fil-Libja bdew jippreparaw il-lanċa f'xatt it-Tiben fejn hemmhekk qabbew it-tamir kollu li se jintuża l-operazzjoni ta' salvataġġ mill-uffiċjali Maltin. Nistgħu niżvelaw kif l-Ambaxxata Maltija fil-Libja taħt it-tmexxija tal-Ambaxxatur Charles Saliba qed twettaq monitoraġġ fuq is-sitwazzjoni anke fejn jidħlu Maltin li jgħixu jew jaħdmu il-Libja stess. Ta' min ifakkar kif żewġ dioċesijiet fil-Libja dawk ta' Tripoli u Benghazi jitmexxew minn isfqijiet Maltin George Buġejja u Sandro Overentregillo rispettivament. Din mhix l-ewwel darba li pajjiż offra għajnuna umanitarja lil pajjiżi oħrajn f'mumenti koroħ bħal dawn, hekk kif din is-sena stess bad grupp ta' salvataġġ wara it-terremot fit-Turkija u riċentament Malti joħor biex jgħin fil-ħerba li nirien qawwija ħallew fil-Greċja. F'post li għamel fuq Facebook il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri għal kif l-awtoritajiet Maltin huma kommessi li jassistu u jisalvaw mhux biss f'pajjiżna iżda anke popli oħrajn.